F'xemx tiżreċ il-ħadd filgħodu saret is-solitu parata tal-gruppi tal-Scouts u Guides ta' Malta. Inħasad iskiet li l-kapitali jkollha l-ħadd, ġurnata li s-soltu tkun ferm inqas attiva minn fost il-ġimgħa. Il-parata li dejjem issir fi Triq ir-Repubblika fil-Belt hija appuntament annwali biex il-gruppi tal-Scouts u Guides jiltaqgħu f'manifestazzjoni kolorita. Sa minn kmieni filgħodu 20 ta' membri tal-Scouts u l-Guides bdew jinġabru fuq il-fosos tal-Furjana biex jeħejju ruħhom għal din il-parata. Staqsejna x'inhu l-rwol tal-grupp li jiffurmaw fihom u kemm dawn jgħinu fl-iżvilupp tal-personalità tagħhom. Nagħmlu diversi attivitajiet fosthom campings, hikes, cookouts, il-laqat li nagħmlu matul il-ġimgħa fejn nitalmu ħafna life skills differenti. Jgħinni ħafna pereżempju biex ngħin l-oħrajn jagħmluna first aid courses u minn kollox jiġifieri għal ġurnata normali. Tkellimna wkoll ma' xkejknin. Aħna Girl Guides ta' San Juan nuħdu ħafna pjaċir, nagħmlu nitalmu ħafna. U kemm tkun qed tistennija dil-ġurnata? Kull jum. Ħafna il-imprepara għalija. Umbat kif il-mama għalik li ħajkolli l-ewwel darba ħankun dolfin. Ħasni biex nibda mmur imma dan nieħu ħafna gost. L-entużjażmu fost it-tfal huwa wkoll riflessjoni ta' dak espress f'dawk li ilhom involuti għal numru ta' snin f'din il-parata. Illi 11-il sena, I look forward to it, ġifieri nieħu gost. It-tfal nippruvaw anka qabel nħarġuhom naqra bħala marching u hekk anka l-iżżar. Li nagħmilha 10 snin, da seggi li fl-Scouts. Isa l-unika okkażjoni li jsir konsistenti li niltaqgħu kollha u għandha tibqa' ssiru. Kull grupp tal-Scouts u l-Girl Guides immarċjaw lejn Pjazza San George fejn sellmu lill-President ta' Malta. Turisti u nies li nsertaw il-belt segwew b'interess kbir.